min jien? Jien ma jien xejn, jien għax xejn aħjar minni. Hekk kienet twieġeb ġuża Mifsud li twildet is-Siġġiewi fis-27 ta' Jannar 1923. Għaddiet żożita tgħin lil tal-familja fix-xogħol tar-raba. Kienet ukoll membru fil-Filja di Marija fl-Azzjoni Kattolika, delegata tal-Morda, u flimkien ma' 12-il tfajla oħra kienet tieħu ħsieb l-adorazzjoni il-lampa l-ħajja. Iżda żgur li l-aktar li kienet magħrufa kien għall-għad kbir ta' familji li resqet biex jagħmlu l-att tal-konsagrazzjoni lill-qalb imqazza ta' Ġesù u l-qalb l-tibba ta' Marija. Meta kellha madwar 28 sena, tajt l-vizjoni l-Madonna tal-bita biex tpinġija u tagħtiha t-titolu Madonna tal-Konsagrazzjoni. Meta ġuża weġbita li mhijiex kapaċi, il-Madonna qaltilha biex tagħmel kollox taħt id-direzzjoni tagħha. Qaltilha biex taqbad il-ktieb tat-talb li kellha fil-kexxun tal-gradenza u tad-datta santa li kien hemm fih sabiex iġġiba tixbaħ kif kienet trata fil-viżjoni. Skont ġuża, il-Madonna qaltilha li hija kienet ikkonsagrata lill-Alla sa minn ġkunita u ħadd fid-dinja meta dan it-titolu. Ġuża tajt ukoll li kienet trat lill-Madonna fuq siġra tan-Naspli fil-Girgenti. Fl-1983, Monsignor Salvatore Grima, id-direttur spiritwali tagħha, ħeġġiġa biex tibda titkellem pubblikament dwar dawn il-ġrajiet. Iżda l-ewwel tkellmet biss dwar it-titolu Madonna tal-Konsagrazzjoni. Kien biss sentejn wara li bl-inkoraġġament ta' Monsignor Amante Bontempo tkellmet dwar id-deriet tal-Girgenti. Fil-5 ta' Mejju 1986, ġuża tellet statwa tal-Madonna fil-Girgenti u bdiet torganizza laqgħat ta' talb sabiex matulhom barra li tagħti qima lill-Alla u xxerret devozzjoni lejn l-Ewkaristija u l-Madonna, kienet twassal il-messaġġi li tajt li kien ikollha mill-istess Madonna, minn Ġesù tal-Ewkaristija, minn San Michele Arkanġlu, minn San Giuseppe, u qaddisin u erwieħ twajba oħra. Jista' jingħad li fid-diskorsi tagħha ġuża kienet tikkundanna l-mibeda, il-qtil ta' nies innoċenti kemm bil-gwerer kif ukoll bl-abort, id-nubiet kontra l-imqazza purità, in-nuqqas ta' fidi u d-disprezz li jirċievi Ġesù tal-Ewkaristija mod speċjali waqt il-Quddiesa s-Sewda. Fil-waqt li kienet tisħaq ħafna favur l-imħabba lejn is-Santissima Trinità, il-Madonna u lejn il-Proxmu tagħha. Li fost dawk li kienu jisimawa għadu jidwi l-appell tagħha biex ma nkunux egoisti fit-talb tagħna, biex naħdmu għal-vera paċi li għandna nofru d-batijiet u l-martana għal-bżonnijiet tad-dinja u għal-konverżjoni tal-midinbin, biex napprezzaw id-batija li bata Kristu għalina u kemm għandna nirringrazzjaw ħalli ħallilna lilu n-nifsu fl-Ewkaristija. Il-ħeġġa, il-ħlewwa u l-imħabba li kienet titkellem bihom meta semmi l-Ewkaristija żgur li jibqgħu imnaqxin fil-qalb ta' kull min semaħħa. Għalkemm ġuża m'għadix magħna, iżda kliema għadu jidwi fil-moħħ u l-qlub ta' ħafna. Żgur li mis-sema qiegħda titlob għalina sabiex dak li jiżered fl-inħawi tal-Girgenti ikompli jikber.
أكتر الرويح يرسقوا لينا الله برمت تال-Virgin Maria وفي مالتا والدنيا السلطان الفيرا باتشي تال-Mulej.